Fi żmien li ġej se tkun qed tibda konsultazzjoni pubblika dwar abbozz ta' liġi li jemenda l-kodiċi kriminali dan biex jitqies bħala rejat kriminali li wieħed jgħajjar persuna bid-diżabilità tagħha. Ħabbret dan il-Ministru għall-Inklużjoni u Kwalità ta' Ħajja Giulia Farrugia Portelli propju f'diskussjoni ma' 20 parti involuta minn setturi differenti u li ġiet organizzata minn Dipartiment favur ir-responsabilità soċjali fih dan l-Assoċjazzjoni Maltija tal-Futbol l-MFA. Lan wara din id-diskussjoni kien biex tkompli tiġi mbuttata l-inklużjoni f'dixxiplini sportivi bħalma hu l-futbol, irrispettivament mis-sess, l-età, ir-razza, il-kulur tal-ġilda u fuq kollox jekk intix persuna b'diżabilità jew le. Peter Busuttil qal li għall-MFA l-inklużjoni u l-futbol imorru id feed. Il-Malta Football Association flimkien mal-FAIR u l-UEFA qed jaħdmu fuq proġett li għaddej issa kważi għal sena u nofs fuq l-inklużjoni u l-egwaljanza tal-ġeneru kif ukoll l-inklużjoni tal-minorities, ethnic minorities ġewwa fil-futbol. Ovvjament l-importanza ta' dan huwa l-inklużjoni. Min-naħa tagħha l-Ministru Farrugia Portelli qalet li biex soċjetà tirnexxu tara riżultati fl-inklużjoni trid tinkludi żewġ fatturi li nkunu kuraġġużi u li ma nibżgħux nieħdu d-deċiżjonijiet. Hawnhekk hija referiet għal każ riċenti li għaddiet minnha Maja Lucia li ma beżgħetx u tkellmet kontra l-abbuż li soffriet waqt li kienet fil-ground. Nemmnu li l-futbol huwa l-akbar għodda sabiex ikonna inklużjoni fil-mod wiesa' holistiku tiegħu. Ibda mill-ġeneru, n-nisa li wkoll m'għandhomx ikunu esklużi minn dixxiplini bħal-futbol, imma wkoll fejn għandu x'jaqsam ma' minoritajiet oħra fis-soċjetà tagħna.